Żgħażagħ ta' bejn is-16 u 21 sena li kienu kwalifikaw għall-ewwel fażi tal-iskema tal-Gvern tal-Gym Membership Chain li meta tnediet l-ewwel darba kienet tapplika għal dawk ta' bejn it-18 u l-20 sena se jerġgħu jkunu eligibbli għal is-sitt xhur oħra ta' Gym Chain. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella waqt diskussjoni politika Room for Ideas bit-tema Uliedna fiċ-ċentru li rat il-parteċipazzjoni ta' adolescenti, sportivi, għalliema u professjonisti minn diversi oqsma. Dr. Bella għal-fema li l-iskema tal-Gym Chain għal 6 xhur għandha potenzjal enormi li fil-futur tista' tiġi estiża wkoll għal etajiet oħra, inkluż dawk avvanzati fl-età, bħala parti minn bidla fil-mentalità li tqis l-attività fiżika bħala pilastru daqs l-edukazzjoni akademika. Il-Prim Ministru ta' prominenza wkoll li riforma tal-medja soċjali fejn ħabbar li diġà daħlu madwar 60 sottomissjoni dwar il-Green Paper. Qal li fil-waqt li projbizzjoni totali hija miżura estrema li ma jsir xejn ukoll huwa perikolus u qal li l-Gvern qed ifittex bilanċ bejn il-libertà tal-espressjoni u l-ħarsien ta' persuni vulnerabbli, speċjalment tfal taħt 13-il sena, inkluż fil-kuntest ta' sfidi ġodda bħal deepfakes. Dwar l-edukazzjoni, Dr. Bella rikonoxxa l-isfida li jaffaċċjaw tfal li jkunu tajbin fl-iskola u fl-attivitajiet ekstrakurrikulari, iżda jsibuha diffiċli jbilanċjaw kollox minħabba mont eċċessiv ta' homework. Fl-isfond tal-ħidma li għaddejja fil-preżent fuq policy dwar ix-xogħol tad-dar, qal li ma jemminx fit-tneħħija totali tal-homework, imma li dan għandu jkun proporzjonat u jħalli spazju għall-isport, il-qari u l-ħin ta' kwalità mal-familja, fil-waqt li l-kurrikulu għandu jevolvi biex jirrifletti realtajiet tal-lum. Suġġett li kien fost l-aktar prominenti fl-interventi ta' tfal preżenti kien l-isport, f'attività li fi kliem il-Prim Ministru turi kif iż-żgħażagħ għandhom jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika u tad-deċiżjonijiet li qed jittieħdu għal-ġejjieni tal-pajjiż. Hawnhekk Dr. Bella elenka l-investiment sportiv li diġà sar u oħrajn ippjanati għall-futur, fosthom biex jitwessaw il-faċilitajiet tal-OCR, kwistjoni li qal għal uħutija ta' kontroversja minħabba li huwa sport li jrikjedi ħafna spazju, iżda li għalih tfisser deċiżjonijiet li jridu jittieħdu biex jintlaħaq bilanċ. Dr. Bella qal li l-mod kif twaqqaf il-kabinet ta' żgħażagħ u kif qed titfassal il-Malta Vision 2050 huwa frott ta' konsultazzjoni pubblika estensiva fejn iż-żgħażagħ mhux biss kienu involuti fit-tfassil iżda se jkunu wkoll ċentrali fl-implementazzjoni. Sema numru ta' proġetti kbar bħal dawk ambjentali f'Manuel Island, fil-White Rocks, Fort Campbell, Fort Itinje u San Salvatur, fejn saru konsultazzjonijiet diretti ma' studenti u żgħażagħ. Qal li idejat li taw f'dawn il-konsultazzjonijiet se jkunu qed jitwettqu waqt il-proġetti li ser isiru f'dawn il-postijiet li se jingħataw lura lill-pubbliku. Fit-tmiem id-diskussjoni il-Prim Ministru ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda xogħol fuq Culture Hub ġdid fil-Marsa, proġett li qal għandu jservi bħala spazju ċentrali biex tissaħħaħ il-kultura u l-espressjoni kreattiva.